Mattis, kif wieħed jista' jikkontrolla dil-lejja mentali x'hekk kien għandek xogħol stressanti, fehmni, jew tibdel xogħolok jekk tista', ma kif tista' tikkontrolla? L-ironija tal-ħaġa, Quentin, bażikament hija li anke fejn tħoll eżerċizzju, avolja inti tkun literalment imkisser fl-aħħar tal-ġurnata, ħafna nies jgħidulek anke studji juru bl-iktar mod ċar illi wara l-eżerċizzju inti qisek literalment kważi jerġa' bdejt il-ġurnata, terġa' tħossok kapaċi tirraġuna, tħossok iktar kalm, tiġġieled ċertu aspetti anke ta' chronic fatigue, pereżempju, li inti l-marelli kelli ġurnata nirrispondi t-telfon, xu ġieħ taras xi stress, qed mhux ħanna mmur nagħmel exercise issa, però fil-verità wara ħafna nies iħossuhom aħjar. U tajba hija din. Ġifieri Quentin u qed niddiskutu fuq ħafna affarijiet illi bażikament ħafna nies jafuhom, jafu illi mhux suppost ipejpu, mhux suppost jiklu l-imbarazz ħanpoġġuha hekk. U li suppost ikunu attivi. Kulħadd jaf the how, the why għalfej aħna nagħmluha, ħafna nies ifallu, f'liema sens. Mela jiena rrid nifhem, jekk pereżempju ma rridx inkompli ntella mal-obeżità, all right, naf illi m'għandix nikol iktar, però għaliex? X'inhi r-raġuni? Fejn irrid Ma marella dak kollu li hu tajjeb allura huwa ħażin fis-sens Mela, mhux dak is-sens qed ngħidha, jien qed ngħidha fis-sens illi bażikament jekk inti jkollok outcomes, jekk ikollok goals qed taħdem għalihom tgħid isma' jiena mhux ħanibqa' niekol iżjed għax irrid niffittixu dik il-libsa dan is-sajf. Għax irrid nidher l-aħjar tiegħi, għax irrid li t-tifla tieqaf timitani fli kelli qed tiekol imma tibda timitani tagħmel eżerċizzju bħali. Għax jiena rrid illi jekk illum qiegħda size 22 irrid niġi size 16. Meta jkollok goals moħħok li trid tilħaqhom, awtomatikament inti ħassib xi metodi. Ħatara kif moħħok ittieħdak iċ-ċertu direzzjoni biex tasal. Qed niftakar f'eżempju żgħir. Naf persuna jiena illi milux qadet is-sigaretti kompletament. Kienet ilha tisma' u jgħidula isma' ieqaf pejjeb għax ħażin, eċetera. Taf x'biddilha Quentin? Darba minnu kienet mart tifla fuqha, għaltilha mami inti ma taħmilniex. U dik inħasdet, għaltilha għaliex binti, għaltilha x'inti tpejjeb, għaltilha x'inti tpejjeb u qed toqtolni lili. Minn dakinhar bidmu f'għajnejha din mara qalt li illi qasmet il-pakkett u ma reġgħetx pejpet. Jiġifieri x'kienet il-why tagħha? Il-why tagħha kienet it-tifla żgħira. Illi jisma' jiena vera, di tifla qed nagħmilha ħsara, mela ħa narmihom lem. Tajjeb li ngħidu l-pulmun nagħmillu ħażin u hekk, dik hija l-informazzjoni. Però how is-psikoloġija tajjeb importanti ħafna li jkun hemm il-why magħha.